Il-Prim Ministru Joseph Muscat ammetta li pajjiżna għadu bla pjan dwar kif se jilqa' l-isfidi li qed iġġib magħha l-popolazzjoni dejjem akbar ta' barranin f'pajjiżna. Waqt diskors politiku f'Birkirkara l-mexxej Laburista elenka lista ta' sfidi li ġab miegħu l-influss ta' 38,000 ħaddiem barrani fl-aħħar 3 snin. Jekk għandna għas-saħħa tal-argument 1000 flat, u qed jiġu iktar nies biex jikru u biex jixru dal-flettijiet, il-prezz tal-flet biex jinkera u biex jinbieħ ħajola. Mhux ovvja. Iżda fl-istess waqt ammetta li l-pjan tal-Gvern u li jkompli jżid il-barranin f'Malta, pjan li kien diġà nkixfu ġimgħa ilu il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Clyde Caruana meta qal li matul din is-sena hemm bżonn jiġu 13,000 ħaddiem ieħor minn barra minn Malta. Il-modell tagħna huwa li niftħu il-bibien, li nabbraċċjaw l-isfidi il-kbar tal-globalizzazzjoni u dak illi qegħdin nagħmlu aħna bl-ekonomija ta' pajjiżna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan huwa il-mod ta' kif pajjiżna jista' jsir sostenibbli. Dan fl-istess waqt li waħħal fl-anzjani li qed jgħixu aktar u li allura għandhom parti mit-tort li l-popolazzjoni ta' Malta qed tikber. Dan mhux kif kien sa 50 sena ilu illi bniedem jgħix sa ċertu età u mbagħad imutu fil-floku jmorru jgħixu wliedu. Illum il-ġurnata għandna ħafna familji ta' mill-inqas l-ġenerazzjonijiet li jgħixu flimkien u kollha qegħdin Alla jbirek b'saħħithom li jkollok in-nanniet, it-tfal u tfal ta' tfal li bdew mbagħad bil-familja tagħhom. Allura bil-fors għandek bżonn aktar post. Imma fl-istess waqt Joseph Muscat ammetta wkoll li għadna bla pjan dwar il-futur tal-pensjonijiet f'Malta, tant li ddikjara li l-uniku ħsieb li għandu u li jkompli jġib il-barranin biex iħallsulna l-pensjonijiet. Ħafna minnhom dal-persuni u jafu mhux qed jsir xejn ħażin jafu qed iħallsu l-bolla u mhux ħajkwalifikaw għall-pensjoni u x'ħajispiċċaw jagħmlu. Qed iħallsu l-bolla mingħajr ma jieħdu pensjoni u allura meta tisma' min jgħidlek għalaq il-bibien marriduhom xkeċċihom il-barra. Ħafna drabi dak li qed jirraġunek taf x'qed jgħid waħdu mingħajr ma jaf marriċ il-pensjoni tiegħi. Fl-istess waqt iż-żieda tal-barranin f'pajjiżna se tkompli żżid il-kirjiet ta' Malta. Bil-Prim Ministru jammetti li din hija problema, imma fl-istess waqt jgħid li dawk li qed ibatu li jekk iridu t-tajjeb iridu jsofru wkoll mill-ħażin. Jiddikjara li mingħajr il-wasliet ta' barranin l-ekonomija ta' pajjiżna tikkrolla. Nifhem l-argumentazzjoni ta' min jgħidlek isma' il-kirjiet qed jolew wisq. Qed naqblu li hemm problema, imma bagħad jgħidlek tibnix iktar. Mela fi ħadd qiegħdhom dan nies. Allura nerġgħu mmorru lura mela keċċil kulħadd il-barra. Mela nċekknu l-ekonomija. Mela jerġa' jkollna problema tal-pensjonijiet. Mela issa nerġgħu nibdew nitkellmu illi kulħadd jibda jirtira ta' 68 jew ta' 7 sena. Mela issa nżidu l-bolla għal Maltin u għall-Lawċin. Din hija kollha katina waħda. Jekk trid il-laħma trid tieħu l-għadma u mbagħad ukoll fl-aħħar mill-aħħar ħabib tiegħi. Żieda fil-popolazzjoni li hija l-unika mod kif dan il-Gvern qed jipprova jkompli jkabbar l-ekonomija li qed iġġib ukoll kwalità ta' ħajja għar f'pajjiżna. Skont l-aktar studju riċenti li sar dwar il-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna minn Expert Outsider, Malta qiegħda kull ma jmur tiżżerżaq l-isfel fl-indiċi internazzjonali u Malta m'għadix serena bħal qabel. Dan jixed ukoll minn kliem Joseph Muscat li jammetti li żieda fil-popolazzjoni waslet biex fost oħrajn kerraħna l-ambjent tat-toroq f'Malta. Kif ċertu żviluppi jistax tibda tarhom tgħid dan ikraħ. Għajna nħammettom ċertu żviluppi li huma koroħ. Issa minix perit u minix espert tal-estetika. U mbagħad tara triq oħra kull imkien żewġ solari f'daqqa waħda tara binja ta' 5 solari. Tgħid dal-permess kif ħareġ. Imma fl-istess waqt Joseph Muscat qed ikompli għaddas rasu u l-Gvern Laburista jqassam bix-xejn l-art tal-poplu għal aktar żvilupp massiġġ. Fost oħrajn, bl-art li ngħatat lill-grupp tal-Korintja biex jibnu f'San Ġiljan meta l-inħawi għadu lanqas hemm master plan.